Inawgurat proġett ta' Hearing Loop System fis-Santwarju ta' Pinu f'Għawdex. Il-proġett jikkonsisti f'sistema li topera permezz ta' teknoloġija moderna li permezz tagħha persuni neqsin mismieħ ikunu jistgħu qabdu l-apparat assistiv tagħhom biex ikunu jistgħu jsegwu dak kollu li jkun għaddej fis-santwarju. Dan spjegatu Carmen Grech mill-Gozo Association for the Deaf. Il-loop system hija sistema ta' apparat li min ikollu hearing aid u jkollha it-T-position, ġifieri jkollu l-induction coil, jkun jista' jiswiċċiha fuq din il-pożizzjon. U waqt li qed jisma' l-qudies jew pridka fil-Knisja fejn hemm il-loop system, ikun jista' jisma' ħafna iktar ċar. Waqt l-inaugurazzjoni, is-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana sostnit li s-segretarjat tagħha ffinanzja dan il-proġett għax jemmen fl-importanza tiegħu u l-benefiċċju li se jeħdu minnu eluf ta' nies. Xi ħaġa li tkellmu dwar żewġ persuni li ntlaqtu b'mod pożittiv minn din is-sistema l-ġdida. Persuni b'diżabilità def għandhom iktar aċċessibilità bil-loop system u mhux biss id-def biss imma wkoll forsi persuni li anzjani jew min għandu l-koklear jew tilef ismih iktar tard jistgħu jużaw il-loop system u jipparteċipaw ukoll waqt il-quddiesa. Id-differenza tas-sound li bil-hearing aid tismagħhom mill-speakers komuni tan-nies. Inti issa ġejt isek qiegħda xi ħaġa personalizzata għax qiegħda iktar viċin tal-widna, ġifieri isek bil-headphones. Waqt l-inaugurazzjoni, Ġustin Karwana ħeġġed biex iktar entitajiet jersqu l-qudiem bi proġetti bħal dawn biex ikunu kkunsidrati mis-segretarjat li tmexxi. Ikunu jistgħu jibbenefikaw ukoll anke minn dak u jgawdu minn dak li jkun għaddej ġewwa dan is-santwarju proġett. Bris l-aċċessibilità, bris il-persuni naqsin mismieħu f'kollox bris il-persuni kollha b'diżabilità.